Minkejja li ta' 65 sena, qed iwied kunċert memorabbli fuq il-fosos tal-Floriana. Rod Stewart se jkun qed jinterpreta l-aqwa suċċessi tiegħu ta' matul is-snin, kif ukoll se jkanta uħud minn kanzunetti tal-aħħar album tiegħu Soul Book. Rod Stewart bih aktar minn 250 miljun album u single tul il-karriera tiegħu. Roy Stier f'isem RS & Partners se jġibu lil Stewart f'pajjiżna ħabbar li supporting artist f'dan il-kunċert se tkun il-kantanta Ira Losco. U qal li qed jagħmel ħiltu kollu biex waqt il-kunċert ta' tlieta ta' awwissu fil-fosos tal-Floriana Ira Losco tkanta duet mal-leġendarju Ingliż. Messaġġ li Rod Stewart bat lill-ammiraturi Maltin u qal jinsab ferħan li se jagħti kunċert f'Malta fit-tlieta ta' awwissu li ġej. U qal li min se jattendi se jassisti għal lejla memorabbli taħt l-istilel ta' pajjiżna. Roy Stier spjega li Rod Stewart għażel lil Malta minn flok Pariġi, Milan u Ruma li kollha xtaqgħu lil dan il-kantant jagħti kunċert f'dawn li bliet. Qal li għalkemm qed jimmira l-udjenza ta' 35 sena l fuq, żgur li Rod Stewart se jiġbed leħ udjenza aktar żażwa. Min-naħa tagħha Ira Losco qalet li tinsab eċitata li tkun parti minn dan il-kunċert. Rod Stewart se jżid mal-lista ta' kantanti kbar li matul is-sajf se jagħtu kunċert f'pajjiżna fosthom is-Scissor Sisters, Kelis u Kid Rock għall-kunċert Isle of MTV f'Ġunju, Sir Elton John u Ray Cooper f'Settembru. U l-kunċert ta' tenor Malti Joseph Calleja mal-kantanti Dionne Warwick u Claudio Baglioni f'Lulju li ġej.